Frustrazzjoni, rabja u mistoqsijiet. Kollha sentimenti u emozzjonijiet li jgħaddu minnhom dew kollha li jirfsu l-adba tal-ħabs. Sentimenti ta' priġunieri fil-faċilità korrettiva ta' Kordin li s-sibt filgħodu ġew preżentati f'installazzjoni artistika fl-Iskola tal-Arti fil-Belt Valletta. Bit-tema Unlock ġie spjegat dak li qed iħossu 12 il-priġunier li qed jiskontaw sentenza l-ħabs. Priġunieri li ġabu flimkien taħlita ta' idejat, reliġjonijiet u kulturi, kif spjega l-koordinatur tal-proġett Pierre Mifsud. Unlock għax hemm it-tama li dawn ftit snin ħajerġgħu jkunu barra ħajkunu fis-soċjetà. U din hija dik li ttihom it-tama li jibqgħu jgħixu b'mod pożittiv u da jidher fil-messaġġ tagħhom li they're gonna unlock themselves as they have already unlocked their creativity. Ġifieri daw illiberaw l-ħsieb tagħhom f'din l-espressjoni artistika. L-installazzjoni artistika hija mibnija fuq 3 livelli u biex wieħed jara x'hemm fil-kaxxi irid iħares mit-toqba tas-serratura. L-idea ta' ċavetta kienet tagħhom li ċavetta li darba sakrithom hemmhekk trid tkun l-istess ċavetta li ħadtihom il-libertà. L-idea ta' taraġġ li inti trid tara dawn il-kaxxi dawn l-istejjer tagħhom qegħdin f'livelli differenti u trid titla' 3 tarġiet li huma l-ups and downs tal-ħajja tagħhom. Kull priġunier għandu storja differenti. Iltqajna ma' Gerardo, Josel u Ispenja. Priġunier mill-Afrika t'isfel li ilu 6 snin il-ħabs u baqalu 19 xahar ieħor imsakkar ġewwa. Bil-frażi pensiero morto, il-priġunier spjega kif il-messaġġ li jixtieq iwassal huwa dak li wieħed għandu jagħmel dak li jixtieq għaliex il-ħajja hija qasira wisq. One people thinking I have the limit because he think and do it is good. He think and don't do it, die thinking. For this is the skeleton. This die thinking. This is pensiero morto. Il-Ministru għall-Intern Carmelo Abela tenna l-impenn ta' dan il-Gvern fejn tidħol il-faċilità korrettiva ta' Kordin, dak li tiżdied l-esperjenza edukattiva għal priġunieri fil-ħabs. Fakkar kif bħalissa l-faċilità tilqa' fiha ma' 600 priġunier u proġetti bħal Unlock joħroġ l-importanza tal-isforz kollettiv fost il-priġunieri infushom. Da xogħol sar kollu fil-ħabs, post li huwa magħluq, però fil-post il-magħluq kien hemm din il-libertà tal-espressjoni.